storiku taħħom bħala strumenti li nistgħu nużaw per eżempju fil-Barock Festival bħal-vjola da gambas huwa immens. Huma strumenti li aħna nistgħu nużawhom fil-Barock Festival u anke mill-vibe il-Valletta International Baroque Ensemble. Ġifieri għandna bżonn li nespandu għan insibu mużiċisti li jdoqqu it-teob u mużiċisti li jdoqqu l-vjola da gamba u l-barok cello u strumenti oħrajn li huma barokki. Allora il-valur għalina kbira, ġifieri biex nsib dawn l-istrumenti wa xi ħaġa biex tittordnhom, eċċetera, li ħadd xi ħadd iħallihomlok hija ħaġa kbira. Kif konna qed ngħidu George li kien hu l-mama li miet fil-Barock Festival ta' dis-sena, ħalla dawn l-istrumenti lilna biex nużawhom. U nisperaw li nagħmlu użu tajjeb minnu. Per eżempju, kien jaf li aħna se nożżuhom u nżommuhom tajjeb u nimmantnewhom, ġifieri speċjalment dan il-Broadwood li mhuwiex barokk, jmur lura miż-żmien romantiku 1888 li jmur fuq xejn oħra. Il-Tziu George Bach kien l-ewwel qabel kollox, ir-re l-alla tal-mużika. Imma wkoll George kien iħobb ix-Schubert u l-Beethoven. U għal dan dawn ix-xogħlijiet dal-pjanu huwa famuż, first class. U ħalli jiena huwa Broadwood li 1888 sabiħ ħafna li issa restawrah il-case tiegħu il-Friends of the Manual. Allora il-veru jixraq it-teatru.